Il-kap tal-Partit Nazzjonalista u tal-Oppożizzjoni Alex Borg sostna li l-politika hija ċavetta tal-futur. Għaldaqstant fil-5 snin li ġejjin il-Partit Nazzjonalista irid l-ewwel jisma' aktar milli jitkellem u juri serjetà, umiltà u konsistenza. Intervistat fuq Net TV, Dr. Borg qal li matul il-kampanja l-Partit Nazzjonalista rnexxielu joħloq entużjażmu u enerġija li għadha tinħass mal-kunsilliera anke llum. Għalli bl-elezzjoni msejħa sena qabel iż-żmien, il-partit kellu ftit xhur biex iħejji ruħu. Madankollu għalli issa għandu qudiemu maratona fuq 5 snin biex ikompli jifformula l-politika u d-direzzjoni li jrid jagħti lill-pajjiż bħala gvern alternattiv. Dr. Borg qal li issa qed jitlob il-fiduċja tal-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista mhux biex jerġa' jibda xi ħaġa mill-ġdid iżda biex ikompli jibni fuq il-proġett ta' tiġdid li beda fix-xhur li għaddew. Alex Borg saħaq li l-Partit Nazzjonalista għandu bażi soda fuq xi xibni iżda issa jrid jagħmel il-pass li jmiss biex jilħaq lil kulħadd. Għalli l-Partit Nazzjonalista jrid ikompli jisma' jitgħallem u jtejjeb lilu nnifsu kuljum filwaqt li jsaħħaħ l-organizzazzjoni tiegħu, il-komunikazzjoni u r-relazzjoni tiegħu man-nies. Sostna li l-ikbar talima li l-Partit Nazzjonalista ħam ir-riżultat elettorali u li jrid jibqa' qum li quddiem il-verdett tal-poplu, iżda li xorta ma jridx jaqta' qalbu. Għalli fil-waqt li jrid iżomm lill-Gvern kontabbli tal-wedijiet u l-azzjonijiet tiegħu irid jibqa' viċin il-familji, iż-żgħażagħ, l-anzjani, in-negozji u s-soċjetà ċivili. Għalli l-kredibilità tinkiseb bix-xogħol ta' kuljum mhux bil-kliem biss. Għalhekk fi kliemu l-Partit Nazzjonalista se jibda minn issa jħejji ruħu biex ikun il-gvern alternattiv ta' għada, politika moderna, konsultazzjoni, kompetenza u integrità. Temba appella l-Kunsilliera li fil-jiem li ġejjin jibdew jivvotaw għal konferma tal-kap tal-partit illi l-vot m'għandux ikun dwar persuna, iżda dwar jekk irdux li l-partit jibqa' miexi fid-direzzjoni li qabad.